Il-poplu Malti jidher li għandu livell għolli ta' sodisfazzjon fix-xogħol tiegħu u fir-relazzjonijiet meta kumparat mal-pajjiżi Ewropej, iżda huwa inqas sodisfatt dwar il-ħin liberu tiegħu. Dan ħarġ minn studju illi sar f'inizjattiva bejn il-Malta Foundation for the Wellbeing of Society u l-Università ta' Malta. Studju li kien ippreżentat fil-Parlament fil-preżenza tal-Speaker Angelo Farrugia bil-parteċipazzjoni tal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Dubravka Susa, il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca u r-Rettur tal-Università Alfred Vella. Ir-riċerkatriċi Marie Brugulio qalet li l-konklużjoni ta' dan l-istudju kienet mistennija e kif hemm tendenza li l-ħaddiema Maltin jaħdmu sigħat itwa mill-ħaddiema Ewropej. Dawk li huma l-aktar sodisfatti bil-ħin liberu tagħhom huma l-anzjani, iżda f'din il-kategorija is-solitudni tinsab f'livell iktar għoli. Marie Briguglio li qed taħdem flimkien mal-ekonomisti Daniel Gravino u Melchior Vella qalet li dan l-ewwel studju kien jinkludi data miġbura fl-2018 mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ta' Malta bħala parti mill-isħarriġ tal-Unjoni Ewropea dwar id-dħul u l-kundizzjonijiet tal-għajxin. Dan l-istudju wera li s-sodisfazzjon tal-ħajja f'Malta kien ta' 7.1 minn 10, ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. B'kuntrast ma' dan, is-sodisfazzjon medja bl-użu tal-ħin kien ta' 6.6 minn 10, meta mqabbel ma' medja tal-Unjoni Ewropea ta' 6.8. L-istudju jikkonferma li dawk li huma materjalment imċaħda f'saħħa fqira u separati u divorzjati jirrapportaw livell aktar baxxi ta' benesseri minn oħrajn. Jidher ukoll in-nies li jgħixu f'żona b'aktar tniġġis salarja huma aktar probabbli li jirrapportaw li esperjenzaw emozzjonijiet negattivi, l-istess jgħod għal dawk li jgħixu f'żoni bil-kriminalità. Min-naħa tagħha l-President Emeritu Mary Louise Colero Preca qalet li bħalissa qed ngħixu punt kruċjali għad-dinja kollha fejn kulħadd qed jaħdem fuq pjan għal wara li tgħaddi il-pandemija tal-COVID. Hija qalet li s-solitudni hija problem qed taffettwa lil ħafna anzjani, f'waqt li hemm diversi persuni li għaddejjin minn ansjetà kbira.